Merba, good afternoon. Il-bużu? Tant sirt issifer. Mill-ewwel. Good afternoon bl-Inglis fajtieri. U le, ma mhux fejem l-lingwa Ingliża, mbur il-post favoriti għaj fis-sajf u ħafna insomma. Kompli, ibda bl-introduzzjoni. Episodju numru 6. Numru 6. Kullum għanna il-President il-ġdid ta' Bikirkara. Chris Cardona. Jew Dr. Chris Cardona, ma Chris sanejdek ta' Kulħadd Chris jgħidli. Għawek, Chris. Għawek, open, ġifir il-diskussjoni. Tiferti għajlek, Chris, għaxġiemiri. Il-diskussjoni, ovvijament, fuq website, fuq sit f'media soċjali tal-futbol, titratta dwar il-futbol, hemm ħafna fuq ix-titkellmu, hemm ħafna x'nixtiequ nkunu nafu minn għandek, u ovvjament fisem naħseb il-pubbliku sportiv, dawk li jsegwu l-futbol, dawk li ovvjament għandhom qalbhom l-MPL u kox faħar mill-aħħar deħlin issa fit-tielet staġun tal-MPL ukoll il-kampjonat Malta Premier. Nilqawk fil-familja tal-futbol għax ovvjament inti għandek il-passat fil-politika, fl-affarijiet l-oħra, fil-qasam legali u dal-affarijiet, però ovvjament il-fokus tagħna hija issa u l-qoddim fl-irwol ġdid tiegħek. Grazzi, Rodni, lilek u lil-Bużu. L-ewwel mistoqsija. Tal-istidintununi. Home, hawnhekk jagħti. Stidinlik aħna. Hawnhekk home din aħna. Ħowġu l-istabiliment ġo lokalità. Le, ġo l-istabiliment. Bikirkara mal-ħaj. Hemm tal-West Ham in-naħa l-oħra ma' Bikirkara, logħba ġifieri ma nistgħu Semmejnija, konna semmejnija minna referenza li Għax l-O'Reillys, il-proprjetarju, huwa Karkaris. Għalhekk home. Tajjeb. U fil-fatt, għas grazzi li Rodni ma tittejt il-lum ta' Lilu. Għanġeja, għax ħadem biex tiġi inti l-lum, wasaj minna vera. Ver. Li kun moħbi. The bleeding behind the scenes. Li huwa producer ta' dal-programm. U batli, dak iż-żmien kont sejjer iċ-Ċajna u kont sendum naqra hemmhekk u allura kena nipposponu Ekku. il-recording. The recording tal-program. Mela, Issa, inti, ġiri kont imdaħħal, jena ħafna minni xafu fil-politika. Imma fil-futbol, ma Bikirkara, kont imdaħħal, kont id-defet, kont murtarom, jew daqqa wahda issa tittejdilna kif ġitek moħħok u titħol Bikirkara. Le, mela, jien Karkaris pur. Issa. Bikirkara, ovvjament, bħala futbol team, dejjem kien il-team tiegħi, għaliex skollek żgħid. Tmur l-iskola jkun hemm minn Mellieħa, mill-Belt, mill-Ħamrum, minn Taslima, kulħadd ikollu t-tim tiegħu. Jien dejjem ovvjament Bikirkara huwa t-tim tiegħi. U kont dak iż-żmien tal-Gedida jew ta' Viktor Le, qabel. Jien għandi 54 ta' qabel il-Gedida ħaqtu president u ma naf l-Sur Joe Gawċi u naf it-tfal tiegħu bib tiegħi personali u naf anke ta' qablu. Ġifieri il involut sew. Bħala supporter ta' Bikirkara, kont nitla narhom. Meta dħalt fil-politika, jiena tinsiex, kont kunsillier l-ewwel qabel kont deputat. U meta kont kunsillier indipendenti jien. La ma kontx tal-Nazzjonisti u tal-Labor, jiena kunsillier ta' Bikirkara konna indipendenti dak iż-żmien. Tal-ewwel kunsill. L-ewwel kunsill li tal-Labor ma kinux ħarġu. Kelli 21. Kulħadd. Qabel dan kollu niftakrek ukoll newscaster il-wan. Mela, ġurnalist. Ġurnalist, ovvjament. U newsreader, u newscaster. Newsreader. U court reporter. Kont għandi student l-università. Il-perkors. Imma futbol kont nitla narhom. Meta ovvjament ħalt fil-politika. Ma kontx immur għax ħaniku pjaċir biss, kelli obbligu li mmur. Ora għajt insegwihom. Fi żmien Viktor Zammit u di fakkari li dan l-aħħar Michael Spiteri li huwa wieħed mill-Viċi Presidenti ta' Bikirkara u wieħed mill-iktar nies li kontribwixxu għal Bikirkara u dejjem ikkontribwew. Kien fakkarni għalli Chris. Mr. Oliver. Mr. Gordon one. Għalli Chris, għalli tiftakar meta konna fil-kumitat flimkien ta' Bikirkara. Fis-sottokumitat flimkien. Etlu hija banki etlu niftakar, etlu però ipprova fakkarni naqra, ftakaru bux jien. Kien għamel sottokumitat, dak iż-żmien Viktor Zammit, għalli għafirlu nhar il-ħadd 19 ta' Lulju għan nikkommemoraw u nikxfu il-bus tiegħu il-wiet ta' Bikirkara flimkien mal-Kunsill ta' Bikirkara u ma' Sindku Desiree Grek. Għalli inti kont fis-sottokumitat tal-Finanzi ta' Bikirkara
Dan nitkellmu aħna 26 years ago. Jib mhux iżjed. Jiġifieri jiena dejjem kont involut. L-istatut ma kienx ħallina u għadu sal-lum hekk illi tkun membru parlamentari ma tistax tkun membru fil-kumitat ta' Birkirkara. Tal-futbol. L-istatut. Ma di Birkirkara biss. L-istatut qegħdin inbidluh. Jiġifieri issa għandna tim ta' avukati illi qegħdin inbidlu mhux l-istatut biss qegħdin inbidlu kważi kollox. Le, għaxina jien mir-Rabat. U mit-Rabat kienu il-President Tonja Bera Kien membru parlamentari. Mela, żgur. Il-tazzi kollha Mela, żgur. Kollega tiegħi u Dimu statut tal-futbol ma' statut ta' Birkirkara. L-istatut ta' Birkirkara. Kellek il-president ta' Sliema li ħafillu wkoll jidili Robert Arrigo. fil-parlament meta kien president. Omru żmienu. Żgur, imma l-istatut ta' Birkirkara. Hemm klawżola illi jekk tkun MP, membru tal-Parlament, ma tistax tkun fuq il-Kumitat ta' Birkirkara. Neħħija. Taħseb? Għalix le. Għalix, mela, jekk jiena membru parlamentari ta' Rabat, ngħidu hekk, ta' Malta, u mir-Rabat. Mux ġit nista' nagħmlu Rabat. Jienek nara. Għandek kontatt iktar u għandek ċertu power. Kontattu ġit issa billi nitla. Iktar nista' nagħmel ġit ukoll iżjed saħħa nkun fil-Parlament. Però mbagħad ovvjament ħajkollok il-konflitt illi jekk inti hemm membru parlamentari ta' naħa, irid tagħmel wieħed tan naħa l-oħra, fimt, jiġifieri. Imma ma ġarax hekk fi żmien Robert Arrigo. Anzi ħabbu kulħadd ir-Robert Arrigo żewġ naħat. Robert Arrigo maħbub il-żewġ naħat. Żgur. Mhux fuq tas-sima biss minn Malta kollha. Jiena ħdimt miegħu fil-politika. Ġifieri konna tnejn deputy leader, su ta' partitu jien ta' partit tiegħu. Chris, ejn ġu għad-dunkwe, ġifieri issa tispjega kollox ħaġa. Kif twilet kollox? Issa inti tajt l-introduzzjoni tiegħek, ħanoħdok lura. Siżi li għadda, issa biex tagħmilha ċara, ġifieri inti ħabib tiegħi snin twal. Il-predeċessur tiegħek Michael Valencia li kien president sas-sena l-oħra, ħadim tajjeb ħafna miegħu minn hawnhekk ngħidha pubblikament u minn hawnhekk insellimlu. L-istessin? Il-perjodu tiegħu mal-klabb. Nispera narawh nhar il-ħadd. Il-perjodu tiegħu mal-klabb seta kien aħjar però seta kien ar, ġej minn staġun fej Birkirkara disappuntaw, kulħadd jaf, ġifieri jiena ma ġejtx hawnhekk biex noqgħod nolli lilek u nkisser il-kumitat ta' qabel, anzi pjuttost le, ħafna mill-kumitat mhux biss il-Michael li ovvjament ħadlu postu. Tafhom żgur. Biddilthom ma kollha ħadim tajjeb ħafna, ġifieri hawnhekk ġejn biex naraw it-triq qudiem biex Klabb Glorious bħal Birkirkara jimxi l-qudiem u jagħmel dak li m'għamilx sentejlu meta għal żewġ finals faċilment ħad double. Ma ninsewix di sentejlu, ġifieri żewġ finals li fhom. F'ġimgħa. Kif nibet l-interess? Inti semmejt il-Viċi President Anzjan Michael Spiteri, il-familja Spiteri, naf li għandek relazzjoni tajba magħhom. Kif nibet l-interess? Battu deċidejt fil-ħodu dana, kellek xi kuntatti ġejja l-ħaġa. Miliex ġejja ħafna. l-istorja kollha. Jiena nerġa' ngħid, sapporti ta' Birkirkara u tim insegwih. Jiġifieri daw iż-żewġ finals tlajt narhom u nitla' nara logħbu oħrajn, ma kontx nattendi kull logħba, imma daw l-finals semmejt konti għad hemm it-tnejn li huma. Riċentament xtaqt li ninvolvi ruħi fil-kumitat, jiġifieri ma kontx qed nantiċipa illi ħanispiċċa fis-siġġu ta' President. Jiena xtaqt illi nipparteċipa, li ngħin il-klabb, li nħobb. Li issa għandi ċans u nista'. Għax m'għadniex fil-politika, ħallejt ammont ta' żmien biex affarijiet jibirdu, mhux ħriġt minn ġol politika, u dħalt fil-futbol. Birkirkara. U riċentament tkellimt ma' xi ħbieb tiegħi illi huma supporters u huma nies illi dejjem kienu involuti fil-klabb. U għallu li jisma, għallu li jiva, ta' li l-ideja ta' jibbalu li naħseb li għalli jilqawk with open arms. Il-kwestjoni skalat għaliex saret petizzjoni minn grupp ta' membri tal-klabb, grupp kbir ħafna fidel ġifieri, illi talbu r-riżenja tal-kumitat u tal-tmexxija ta' Birkirkara. U mbagħad eventwalment il-kumitat irreżenja u inkluż ir-riżenja tal-President Valencia.
Ġi riżenjaw en blok. Bdew jirriżenjaw, wieħed telaq kmieni, mbagħad telaq ieħor, mbagħad telqu tnejn. Nofsom marru għal-balzan, mal-ġirin ta'kom jidirli. Iva, mela, żgur, mela. Ma minnhom raġaw ġew. Mela, żgur. Michael, żgur. Dak. Ma kienx ma. Le, hemm pereżempju. Għalek kien hemm. Michael Godwin u Twani illi ovvjament baqgħu hemm. Għawem. Fimt, mbagħad hemm nies oħrajn illi baqgħu hemmhekk bħal Viġ, bħal Ġifieri, ħansaqsija. Il-Kaxer pereżempju ilu hemmhekk Raġa ġie. għal żmien u Pero t-tifel ġej Tifel manager u neħħejtuh. Dika kwistjoni ta' technical staff. illi jażilhom il-kop. Mux għatnejlek Jiena ġej mill-tqajt, Mux għatnejlek jikkonferma u għal darba Għatnejlek darbtejn. staffat jena. Offrejtlu xi ħaġa oħra illi f'dal istadju għadu ma jistax jaċċetta, fis-sens mhux ma jistax jaċċettata, illi qed jara jagħmel l-evaluations tiegħu. Xorta waħda ġifieri, fimt? Mbagħad avviċinaw li grupp ta' żgħażagħ in between da kollu li huma supporters ta' Birkirkara u ultras ta' Birkirkara. U bdejn niltaqa' magħhom u għedt il-Marelli xi grupp fantastiku, inkredibbli. Għadhom żgħar daw, in their 20s kollha jisom it-tfal tiegħi. Imma daw ġifieri jafu l-futbol, jafu id-dinamika tal-klabb. U ħeġġu għallu l-isma, li aħna qegħdin nixtiequ li nipproponu lilek. Bħala president, dejk nistgħu naqra n-nies. Tuħu feedback l-ewwel. Ħadd feedback, u bat ovvjament ġara li ġara fil-konferenza straordinarja fl-Annual General Meeting. Fl-IGM. Fl-IGM, IGM, sorry. Kif ħadha Michael Valencia? Ma nafx, ġifieri m'għandix kuntatt miegħu jiena. Jiena Michael naħseb kellintu forsi 5 darbiet f'ħajti. Transition ma kienx hemm il-veri, u take over, just Handover ma kienx. Ma ħsibtuwiex li tistgħu taħdmu flimkien jew le? Kien hemm dan is-suġġeriment. dik il-possibilità. Kien hemm dak il-possibilità, però għal xi raġuni oħra ma realizzatx ruħha. Kien hemm żmien fejn ukoll konna din nikkonsidraw il-possibilità li nappuntaw interim president għal perjodu ta' żmien, fimt, ħalli jkun hemm naqra transmission. Jien ma naqbilx, jekk. Jiena ma naqbilt magħha. Għax malaj jibdew jaħtfu, kulħadd jaħtaf l-aqwa pres, u b'interim president ma tirbaħx l-aqwa pres. Kollok issues ta' governabilità U jkun wkoll. hemm ċerta ċertezza wkoll. U ma ġara ovvjament u tlajt b'mod unanimu. B'saħħa kbira. Unanimously, total vote. Semmejna Complete. kif qedlek dal-podcast ġifieri nippruvaw nkunu open, ma jkollna aġenda kontra ħadd, ma l-affarijiet li nisimgħu anke barra. Iwiġbu insaqsuhom, niftħuhom u mbagħad jekk hemm bżonn il-mistieden jiġħadhom. Però smajna ħafna u nerġa' nsemmih Michael Valencia, l-ex-President, mhux qed nipponta swaba leh u kien qed imexxi kumitat. Kumitat li kien qed imexxi klabb li kien hemm lajdut qabel tħalt inti li kellu miljuni mhux ħansemmi l-figura kemm nafa, miljuni kbar ta' dejn. Miljuni ta' euro kbar ta' dejn. Ekkux minnhom u kif il-klabb taħt it-tmexxija tiegħek s'issa f'daw is-6-7 ġimgħat qed jikkumpensa biex ovvjament is-sitwazzjoni finanzjarja tal-klabb tibda ġejja fuq saqajja. Ara. Nibdew fattwalment. L-ammont ta' 5.6 million huwa miktub. Da mhux soqgħodu ngħidu nispekula. Mhux hekk. Issa, apparti minn dak, hemm djun oħrajn. X'inhuma? X'ikunu da djun? Pereżempju, ċertu dejn ma' ex-president, pereżempju, mhux ma' Michael, ta' klabb. Self illi kien ta' lill-klabb illi ovvjament miktub. Għal Victor Zammit? Le, mhux għal-Viktor. Mhux għal-Viktor Etienne. Mhux għal-Viktor. Għalaj. Żgur li le. Imma hemm djun oħrajn, anka ma' ċertu nies oħrajn illi selfu il-flus lill-klabb illi għandhom karta li tittina tal-ura. Ġifieri hemm ammont sostanzjali ta' dejn. Jien id-dejn ma jaqtalix qalbi. U ma jaqtalix qalbi għaliex jiena nemmen illi l-potenzjal li għandu l-klabb mhux ħajsir mill-lum għal-għada, imma jekk nagħmlu pjan illi ippreżentajt qabel ma dħalt tal-presidenza u li ġie aċċettat u li qegħdin naqblu fuq u din naħdmu fuq minn day one, jiena nemmen li dad-dejn by time jinqata'. X'inhu l-pjan? Primarjament il-pjan governabilità u trasparenza fit-tmexxija.
finanzjament b'saħħtu tal-klabb mhux bidjun imma b'investiment fl-infrastruttura tal-klabb, fil-plejers tal-klabb, il-management ta' kif inti tuża l-plejer anka biex irendilek ċertu benefiċċji fl-events. Qegħdin naraw pereżempju il-membership tal-klabb. F'sena, mhux biex immaqdar, kienet xi 450. F'6 ġimgħat tellajni għal fuq 600. Very good. Jiġifieri in 6 weeks biżna dak li klabb kellu u by far jiġifieri f'sena membership. Over 25%. Imma Il-fatt f'sitt ġimgħat. li inti Karkaris u Michael, mhux qed ngħid Ma f'sitt ġimgħat. U Michael ma kienx Karkaris. Żgur li, Għall-ammont ġaj ta' żmien huwa xi ħaġa tajba ħafna. Li inti Karkaris pur u Michael ma kienx Karkaris, għaddi smajta fit-triqi minn Karkarizi. Għax anka r-rabat għandkom Karkarizi supporters. Mhux biss kull imkien għandna Għawdex, Birżebbuġa, Mormla. Karkaris, issa għandna Karkaris. Taffet u għamlu, sevedna. Mhux l-ewwel wieħed kien hemm presidenti tal-Bikri Kara. Doktor Delija, da ma semmejni. Doktor Adrian Delija mhux minn Bikri Kara. Imma huma kif qed jgħidu minn Valencia għal issa. Mhux minn dejjem. Jiena fimni, jiena fuq nista' nitkellem, jiena ovvjament. Li smajt fit-triq. Jiena Karkaris, twilit Birkirkara, għext Birkirkara, ħdimt Birkirkara, il-karriera politika tiegħi kienet Birkirkara, kelli l-uffiċċju Birkirkara, jiġifieri ħadd ma jista' jgħid minn Aħmar u isfarin. bil-Liverpool kollox. Minn fuq sistem. Semmejna l-passat fuq għax kif edna importanti nerġgħu nagħmlu referenza li dan huwa programm fuq futbol u fuq Birkirkara u fuq il-President il-ġdid, Dr. Cardona. Però ovvjament kulħadd jafek, jiġifieri semmejna il-passat legali tiegħek, il-politika, il-preżent huwa Birkirkara, però minn Birkirkara Chris ma jitmux il-familja minn President ta' Birkirkara, għandek ix-xogħol tiegħek, ix-xogħol preżenti tiegħek. Ix-xogħol preżenti tiegħek ma nafx qed tespandi fuq. Jista' it-titri it could pave the way biex ovvjament iġib business investimenti minn barra li jkunu jistgħu jgħinu l-klabb li qed tmexxi llum il-ġurnata. Jiena ħafna mix-xogħol li nagħmel illum mhuwiex xogħol ta' avukat. Jiġifieri m'għadniex nidħol il-qorti jew nara nies l-uffiċċju. Huwa xogħol iktar li ilaqani ma dak li huwa msejjaħ il-high net worth individual tier. Dak li jidhom HNIs, jiġifieri daw ikunu nies illi kollhom portfolio ta' investimenti. Gbar. Barra. U inti ssibirhom. U għandna l-uffiċċju tagħna intuhom l-assistenza, s-support dak li xaqsam mal-pajjiż li jażlu, ġurisdizzjoni li jażlu, il-relokazzjoni tal-familja tagħhom, l-edukazzjoni tat-tfal tagħhom, l-investimenti li ser jagħmlu jekk ikunx ġo pajjiż Ewropew jew kella pajjiż ieħor. U għandna ammont ta' klijenti li huma network sabiħa ħafna, illi bdejt naħdem fuqhom mill-ewwel jiena ġifieri from day one jekk mhux minn minus match day minus 2. Minn qabel. Ovvjament in parallel ma dak li hemm bżonn nagħmlu fil-klabb ta' Birkirkara biex il-klabb inġibuh klabb professjonali. U llum għandna l-għodda biex nagħmluha dik, għaliex llum għandna il-leġiżlazzjoni tal-commercialization. Dik għandna ġid bil-futbol Malti. Kon ġejbiet il-mistoqsija. Illi mingħajra dik ma jista' jsir xejn. Allura llum aħna għandna għodda l-klabs. All right? Illi nistgħu nużawha f'żewġ affarijiet. One, proġetti. Mela aħna għandna il-proġett tal-infetti. Sa dalgħodu jiena kelli meeting ma' grupp ta' nies illi huma involuti fil-commercialization tal-isports, illi rajna l-liġi, għaddejniha, rajna schedules, Maltin, mhux hekk. Li jaħdmu xogħolhom dan, li rajna schedules, rajna x'għandu jsir, kif inti tittamel il-proġett, skont il-liġi, x'tib ta' proġetti ikun, kif ħajitqassam bejn l-aspett kummerċjali u l-aspett sportiv, il-persentaġġi li għandu jkun hemm, il-business plan li għandu jiġi presentat, aħna għandna l-infetti. Impact assessment fuq ir-residenti naħseb ukoll għax għandek Planning Authority, Lens Department. Għandek lokalitajiet li naf li il-permessi ħarġu, il-proġett il-pjanti qegħdin hemmhekk u issa ħajibda il-paroli tan-nies. ODZ, jekkux within. Titara residenti, taf kif aħna. Mela inti għandek għodda illi tittoża. U aħna ħanużawha dik. Residenti tarhom f'kull pajjiż. At committee level tiġa qajjimniha,
Qegħdin niddiskutuha issa qegħdin nagħmlu ammont ta' meetings biex nindividwalizzaw x'tip ta' proġett għandu jseħħ l-infetti. Waħda pereżempju mill-problemi li qed naraw illi ma jistgħux nagħmlu l-level aside hemmhekk. Jiġifieri il-wisa ma jtinix biex nagħmlu l-level aside. Inkella d-dija triq, jew tmur in-naħa l-oħra fin-naħa tal-kulleġġ. Ma hemmhekk proprjetà tal-Ġiżwiti mbagħad. U bagħad hemm l-MCS. Ma tistax. Illi huwa proġett privat. Eżatt. Illi aħna għandna proġett sabiħ ta' ġifieri hemmhekk ħafna. Imma dan il-proġett ħajqanqa l-interess. Għax inti qed tikkommerċjalizza proprjetà li llum hija mejta. Ngħidu mhux mejta. Hemm naqra dħul minħabba l-5-a-side pitches, hemm naqra dħul minħabba l-bottegin. In-nurseries. Fimt, imma differenza milli kollok xi ħaġa hekk passiva malli kollok proġett attiv li fi 3-4 forsi 5 snin lest u inti l-klabb qed idaħħal injection kontinwa ta' dħul income għall-klabb il-ħin kollu, dak waħda minnhom. In-naħa l-oħra għandek imbagħad il-kummerċjalizzazzjoni tal-klabb propja. Jiġifieri illum il-klabs mhux ħajjibqgħu aktar klabb tal-kumitat, ħajjiġi kumpanija privata. Self-sustainable. Jiġifieri bis-CEO, bis-CFO, bl-organigram ta' kumpanija ta' corporate, kif huma klabs barranin. Titħajru, diskutejtu għaddietlek minn moħħok li taqbdu it-triq li qabdu l-ħibs? It-triq li qabdu il-ħibs hija triq illi tot għal Hibernians Football Club. Hija relevanti għal-jom fil-settur. U jien naħseb li għamlu biċċa xogħol tajba ħafna, il-President Ranier u t-tim tiegħu, ħadd pjaċir ħafna nisma' li Ġesmont l-aħħar darba fuq il-podcast tagħkom. Minti billi għandek daw it-tip ta' business people li kapaċi Iva, ġej għalija. Tallimt ħafna minn dak li kienet jgħid Ġesmont il-ħaġ għandu esperjenza twila fil-futbol. Ħafna tallimt. Qedtilkom qabel ma bdejna l-podcast. Kien podcast li ħalla impatt brillanti. Kellna feedback tajjeb ħafna. Imma mhux dak li jgħod tal-Hibernians ħajgħod tal-Birkirkara. Is-sliema issa wkoll l-istess ma jgħodx għal-ħibs li jgħod tal-Lina u jew għal-Belt jew għal-Furjana. Mela aħna we have a tailor-make illi irridu tkun il-ħajja. Aħna l-kumitat, jien għandi kumitat, Bus Osmani, jien għandi kumitat fenomenali ta' nies illi huma mhux ħanejdlhom esperti ta' fil-qasam tagħhom. Imma tant huma fil-qasam tagħhom illi daw ma tistax tmerihom għax huma awtoritajiet, jekk int ħadd titkellem fuq infrastruttura, xi ħadd illi xogħol huwa infrastruttura, jekk ħadd titkellem fuq legal and compliance għandek avukat u notar. Jekk titkellem fuq naf l-aspett tekniku għandek persuna illi fimt l-sponsorship u l-commercialization, il-finanzi għandek senior vice president li huwa Gordon, illi omnu żmienu dan fil-finanzi u fil-futbol u kien ex-futballer, ġifieri kulħadd bir-roti. Aħna flimkien, issa aħna bħala kumitat, qegħdin naraw kif noħolqu the best way forward. Kemm għall-infetti, għall-proġett illi nixtieq insemmih għal Viktor Zammit, dik hija xewqa tiegħi personali. U għall-commercialization tal-klabb per se, li inti minn klabb, minn kumitat ħaġġibu kumpanija. Jiena Birkirkara dal-aħħar kelli fl-ewwel podcast kellna Rodni meta jiena qed li min iġib li żjed nies. Kellna l-meme u kellna li. U semmejt il-Birkirkara, isom il-Birkirkara, nies. Batili Simon dik kien Batili Simon. Teaser biex jgħid li għaw maħna neżistu. Ġifieri, u intom, huwa kważi l-iktar m'għadux l-ikbar pajjiż, imma kien l-ikbar pajjiż li huwa l-iktar għandu nies. U bla dubju jekk Birkirkara jgħixaw ikunu b'saħħithom jimlew ħidda. M'għandix dubju jiena. Daqs il-ħamrun, ġifieri saħħitkom. Din interessanti li għadu kif semma Chris, il-business model is-setup li naħseb illi mhux qed ngħidlek li qed tikkupjaw lilhom u għadna ma semmejnihom. Le, marqas nistgħu nikkupjaw. Le, laqqas il-President il-Claudio, il-Malbelt meta irritornaw Premier League l-issa l-oħra ħadmu b'din mudell differenti wkoll. Claudio ma adottax il-mudell imma ta' kumpanija kummerċjali.
Le uża s-saħħa tas-support billi Ejja, għandhom. Il-belt għandhom support fenomenali. Uża s-saħħa billi bdew jiġbru anka nies Pero di ta' sena ħna triq. Bikirkara hemm l-entużjażmu jider mill-laqat li konna, mill-mod ta' kif il-membership splodiet in 4-5 weeks u għadha d-dejja mill-events li għedin namlu, minn ċertu, per eżempju, aħna l-events, dal-komitat qed jagħmel ċertu events illi tinduna inti mill-attendenza jkunu eżawriti mill-ewwel. Għandkom xi car free day ukoll. Nar il-ħadd Dik nar il-ħadd Meta ħajkun hemm mal-kunsill. Dik Okay, mal-kunsill okay, qegħdin norganizzaw il-kommemorazzjoni tal-bust ta' Viktor Zammit on the day after 1 year. U events sportivi, Iva, events mela, sportivi mela. marraħal kollu. Marraħal kollu. Interessanti li jkollok ġurnata. Mela. Fraħal bħal Birkirkara fejn hija traffiku u jkollok karozzi għaddejjin. Le, Hija xi ħaġa le, pożittiva le, ħafna. le. Ħalli nitkellmu dwar il-procurement ta' players qegħdin fis-sajf, qegħdin f'nofs Lulju, il-kampjonat jibda xahar ieħor, issinqas minn xahar ieħor fl-14. Għandna xi friendlies ukoll dal-weekend aħna Ekku. nibdew minn Mossa Tournament. Spiegħana daqsxejn. Għana nibdew 17 ma' Ma Gżira. ġibu. Għadek kif Dawk semmejt. qed jistennew. Għadek kif semmejt. U din naħseb kemm inna nitkellmu interessanti dejjem s'issa f'daw il-nofsi jew fuqhom li jenna, però is-supporter li jtjara t-tim is-saħħa. Naħseb jiena supporters tiġaraw Eħe. illi kien hemm catchment ta' players illi kienu mixtieqin u li llum qegħdin parti mill-klabb. Ġifieri l-iskwadra Aha. bl-eċċezzjoni ta' player wieħed, all right? Li kien ġew ma' xi tim ieħor. Jien naħseb Ikona ta' Birkirkara sa' sente ilu, is-supporters Satarjano. ridu ħlura, kien hemm prattikament kollox jew kontu Ma' Italità. f'negozjati miegħu biex jirritorna għax nafu li parti mis-suċċess ta' sente ilu fej potenzjalment kieku għat liftu xil-ġiex finance kontu tuħdu d-double u kelkom tim saħtu kompetittiv ferm. A driving force that season was Alexander Satarjano. X'inhi la situazzjoni tiegħu qabel ma jumejn ilu ikkonferma li ingħat ma' Stima Wanderers. dana kienet jitkellem ma' diversi clubs, ma' ta' clubs inkluż magħna, Għamesew. kif għandu dritt jagħmel, Jien naraħ wieħed mill-aħjar jekk nisajab. kif għandu dritt jagħmel. Kena situazzjoni wkoll fejn kellu xi arretrati u tħallas tagħhom. Ara kemm kien ilu, anyway. Però ultimate jagħmel il-deċiżjoni hu. Ġifieri li informani, informa lil Gordon ukoll Spiteri għaliex id-deċiżjoni hija tiegħu, ultimately jirdu nirrispettaw id-deċiżjoni tiegħu. Ġifieri ma nistax ngħidu sma għaliex x'għamel da player iddeċieda li ma hu jaħseb għalih u għal aħjar futur. Iġviri li kieku ġi ma' Birkirkara, konna ngħidu l-maqlub, ngħidu t-tara għamel deċiżjoni tajba. Mingħajr ma nsemmu figuri. Ma nistgħux inkunu egoisti. U mingħajr ma nsemmu figuri, taħseb jekk ma tafx li ma No. nafx. Id-deċiżjoni ta' Satarjano, deċiżjoni sportiva jew finanzjarja. Sportiva, in my opinion. Strina, fija x'tifhem. Jiġifieri Kristo Intom Birkirkara offrejtu marru b'salarju b'saħħtu ħafna. Sportiva. Na, jien naħseb li sportiva d-deċiżjoni. Ġifieri tiegħu. intom Jista' jkun hemm kemm fatturi xtaq. oħrajn. Mhux hekk, mhux hekk. Ismani, bużu. Ħata intom tal-muni fil-futbol, imma jiena nitallem naqra malajru wkoll. Inti tara wkoll il-plejer ma' min irid jilgħab. Ma' min irid jilgħab. And keeping in mind Jiġifieri. li qabel Birkirkara żgħir kien ma stima wkoll diġà. Imma inti, Luxol. Luxol Slima. Jien niftakru tifhem mal-Luxol. Luxol Slima Birkirkara, u mbagħad jidher ma ma xekk. Il-players. Le kien hemm Balzan ukoll. Il-players. Inti taħseb ma jfittxux illi kollhom id-dressing room, fid-dressing room players bib tagħhom. Naqblu? Naqblu. Iġvejt, taf kun parti mid-deċiżjoni tiegħu di wkoll. Illi hu alright, forsi aħna offrejnilu 1. Ħaddieħor offrilu 1 imma ma ħaddieħor hemm players illi jħossu aktar komdu. Ma Slima għandek Imma di mhux ħaġa naturali. Għandek players tan-nazzjonal, għandek Bonello, għandek il-Ġamborġ, għandek il- Anke aħna għandna players tan-nazzjonal. Nil-Fredo mux ma' nazzjonali ma' Malti Naħam, wkoll. imma- Għandek il-Nene Steve Pizzani, Luke Montebello, ġifiri għaxan. Imma ġifiri dawn għandhom l-emozjonijiet tagħhom il-players mhumiex robots. Da fl-aħħar mill-aħħar full-time job tiegħu da, professjonali. Irid ikollu ambjent li jħossu komdu fih. Issa l-ambjent li jħossu komdu fih, mhux kif ħajmur biss mal-kumitat, mal-president, mal-viċi president, mal-coach. Hemm il-players, hemm il-coach, hemm l-element tal-coach. Nejdu ukoll. kifini. Iġifiri Chris qed jispjega u spjega tajjeb ħafna. Iġifiri
Chris huwa l-President u jirrappreżenta dak li huwa tajjeb għal Birkirkara. Tħossuha għadha friska, però ejna naqblu li Satarjano ma mexi ħażin. Hija deċiżjoni li kull plejer professjonali jieħu għandu ġiex. Jekk nista' norik il-messaġġi tiegħi miegħu. Għandu ġiex. Ġifieri. U d-deċiżjoni Però ovvjament Birkirkara intom murtati, għadkom murtati biha deċiżjoni. Ma qogħdux nagħmlu bħal babies u aħna hawnhekk irġielu. Tajjeb Walter Arċola. Aħna rġielu. Niraffu. You win one, you win some, and you lose some. Ekku. Mesa xiex kulħadd infallibli għaw. Aħna ħadna players minn timiet oħrajn. ġelju, xkot Semmejnihomx? ħajdu ħaġa, xi ovvjament il-programm f'ħassija ma tistax f'5 minuti tgħid kollox, ħalli anke nies jispjega. Ma nixtieqx noqgħod insemmi l-players individwalment. Le. Daw, koll ħabbarnihom fuq is-social media ħan illonċjawhom 5th August, ħan għamlu event oħra. Għandkom event, ħatkun Eva, ħatkun super launch tal-players kollha. Kolla si fuq players ta' inti ovvjament Imma il-President. rajtuh fuq Facebook, fuq Instagram, ġifieri, wieħed wara l-ieħor. In between, inti nafu li għandek team manager, għandek il-Chris kim għandna xar, il-Maċu. Il-Maċu. Manġon, nsellimlu minn hawnhekk, ħabib tagħna wkoll. Però il-link bejn l-amministrazzjoni u l-technical staff immexxija mill coach, head coach Paul Zamit. Yes. Nafu li Malta mhux bħal Ingilterra, għandek il-manager, Yes. il-head coach huwa responsabbli Mela. mill-pitch. Per eżempju, daw il-players li ħadtu, Zek Muscat, il-goalkeeper internazzjonali. Iva. U oħrajn biex le. semmi mhux ħansemmihom, jekk titsemmihom inti. Però min huwa l-link biex ovvjament taslu għal dawn l-akkwisti importanti. Ovvjament għandek inti, kif semmejt inti, il-head coach u l-assistant coach. Konsanirek. Stefan Sultana. Stefan Sultana. Stefan Sultana, illi f'dawn is-siġġimat li naħdmu flimkien kontinwament f'kuntatt kemm mal-coach u kif kemm mal-assistant coach. Illi huma iċ-ċentru tat-technical team. Stefan, direttur tekniku jew assistant coach? Assistant coach. Direttur tekniku minnu? Id-direttur f'liema sens. Għalex, inti ħafna drabi kollok rol ta' direttur tekniku li kif qed ngħidu jkun il-link bejnek bħala President jew l-Administration u technical staff. Mela, ġej għalija. Mela, inti għandek il-head coach u l-assistant coach illi qegħdin continuous contact. Għandna lil Chris illi bħala team manager l-istess dan il-ħin kollu jikkoordina il-bżonnijiet li għandhom it-technical team magħna mal-kumitat individually skont xi kollhom bżonn. Kissu għal scout isu. Le, team manager. Le, team manager. Naxxar, dak ta' naxxar. Team manager. Team manager. Ija, ma ikollu knowledge ta' players, ikun jafhom inside out. Jissemma li jisu speċi ta' scout. Ma aħna Jaffafna minn fejn jena jgħaddi kważi għal bus. L-scout role inżommu naqra diskret, ta' jina nipreferi kol Għalek, l-scout musta tgħidli, ma va? jkun jafħad bih. Bussa tgħidli, va. Tifhem, ġifieri anka issa meta saqsejtni inti ma id-direttur. I am very cautious fuq ċertu responsabiltajiet li jennemmen għandhom jibqgħu diskret. Qed nifhem għarek. Jidher DNA tiegħu politiku ma hu. Niċċajt. Umbat għanna fil-kumitat stess, għanna per eżempju lil Jake illi huwa coordinator bejn il-kumitat u technical team dirett, jikkoordina wkoll mal-miners u allura aħna għandna eżjed affjetament bejn dak li kunet jiġri mill-academy l-fuq, mill-minor level il-fuq mal-senior team. Daħħalna rappreżentant osservatur minn nisa u mill-academy li jiġi għal kumitat kull ġimgħa. M'għandux għalfejn jiġi kull ġimgħa, però għalissa sakemm impoġġu l-istruttura fuq bażi soda, qed nippreferi li jkunu qegħdin hemmhekk anka biex aħna jkollna ongoing communication anka mal-ferat. Jiġifieri inti n-nisa illum hemm ammont ta' finanzi ta' U involuti. skwadra relevanti wkoll. Ġifieri ma tistax, you cannot discard it, tajtu n-nisa jew fimti għandek eluf kbar illi inti trid tara kif ħaġġibhom biex iżżomm l-iskwadra kompetittiva. Intom il-bajad għandkom coach? Il-Paul Zammit. Manġon. Iġifieri. Jien kont sanirek fuq Coppola. Coppola kell problema bija. Coppola rrid jitħallas, tala.
Għada għaddejtu minn. Kellek il-lakunza mal-ħibs. Imma jiena xorta Ma naħseb koppola kellu illi- problema għalli ma tħallas. Ija, ħriġna statement fuq hemm proċeduri għaddejjin. Ħallassuh ġviri. Le, din nikkontestawhom. Koppola ma kienx parti mill-pjan tat-tim. U wara illi telaq, fittex il-klabb għal-ammont. Aħna din nikkontestaw dak l-ammont, Mux aċċettat. iżgur li mhux aċċettat. Qed nikkontestaw. Aħna din Il-mistoqsija. ngħidu li hemm raġunijiet fil-kuntratt li jispjegaw dak li għamel il-klabb. Il-mistoqsijiet tekniċi forsi mhux neċessarjament nistgħu nsaqsuhom il-President għax Chris Adodiel ovvjament jitħaktar mill-lat. Però inti qed issegwi kollok kuntatti mal-head coach Paul Zammit regolari. Għamiltu akkwisti tajbin fil-fema tiegħi, ġifieri rajt l-akkwisti li semmejna baranin li sal-bira stessrajna jew dal-għodu stessrajna tħabbar ieħor, baranin ta' kwalità, Maltin ta' esperjenza wkoll. Taħseb it-transfer market fadallu. Ma tantx fadallu. Ma tantx fadallu. Fadallu sal-aħħar ta' wissu, però li jibda qabel. Ma tantx fadallu. Li jibda qabel. Qed nara li jonqoskom xi ħaġa fl-attakk. Jekk tara s-siżi li għadda bejn Ġeris u forma fil-pitch, kien rridu Franklin Sasere, mhux li għandhom l-isem ta' top strikers, però mhux li neċessarjament kellhom l-aqwa season tagħhom. Taħseb bħala preżent li għandek xi ħaġa nieqsa fl-attakk? Jiena ovvjament għandi fiduċja u tajt mandat sħiħ lit-technical team biex jiddiriġina fuq dawn l-affarijiet li qed tissemmi inti. Huwa punt validissimu, ovvjament nitla fil-futbol sew ħafna, illi dana qegħdin indirizzawh. U jiena ngħidlek mhux biss fl-attakk. Fl-attakk jonqoskom iktar. Ej. Imma works in progress. In progress. Ġifieri għandu jkun. hemm il-laqat bħalissa għaddejjin Rome b'mod wasn't kontinu. built in a day. Ma daw fiżikament ma jistgħux jituk iżjed mill-li jituk. Ibida il-head coach u l-assistant coach u team manager kemm ħajjiltaqgħu ma' players kuljum daw. Għajdli. Imma jekk tagħmel 20 sija u torqod 4 sigħat, ħatiltaqa' 20 player, le? Tista' tagħmilha di fiżikament impossibbli, le? Jiġifieri daw għaddejjin il-ħin kollu bil-studju, bil-dak li jkollhom l-aġenti available, bil-meetings one-to-one, bil-virtual meetings, l-online meetings, il-ħin kollu għaddejjin, assigurakom. Mux sa nikkomparak. Kważi, skużani, Kompli. kważi, nistħi minnom jien, għax ngħid il-Madonna daw. ħanoħolhom xi problema jekk ngħidilhom isma' kellimni dal-aġent, taraw x'naqra dal-plejer, jibatlek naqra l-ġismu tiegħu, is-CV tiegħu, l-videos u hekk. Kważi nistħi minnhom. Sirt. Mux biex nikkomparak, pero Michael Valencia kellu ħafna kien jaraw, hopp jinsel fil-ground ewwel ħaġa ma' tim. U wieħed milli joħloq ħafna animosità hemmhekk, mhux kontra t-tim ta' Birkirkara ta' meta jkun hemm kontra referi, jekk ara xi ħaġa ma toħxbux, kemm darba taħag ħafna animosità, mu kien jissemma ħafna. Li għandha l-vantaġġi tagħha wkoll li kessa mbagħad nispjegalek. Inti ħadku wieħed minn dawk il-presidenti li toqgħod fil-VIP jew man-nies jew sa tinżel fuq il-bank. Għax hawn preżenti jinżlu fuq il-bank u hawn oħrajn ma jinżlux. Jiena il-kontroversja għex ta' ħajti kollha. U ma nixtieqx illi kontroversi li ħloqt qabel iġġibhom fil-futbol. U l-ewwel ħaġa li għamilt meta il-ħadd President, bdejt mhux ħanajlek nibni il-pontijiet ta' imma bdejt niltaqa' mal-stakeholders li hemm kollha. Mal-MFA, mal-referees, mal-MPL, mal-ġurnalisti, ma' kulħadd. Mhux building bridges ta' imma making a statement, isma' jiena, dal-istil tiegħi, jien ma nixtieqx illi ikolli stil illi li identifikani fil-futbol ma' kontroversi, anzi bil-maqlub, anka ma' presidenti ta' klabs oħrajn. Niprofa nżomm relazzjoni ta' biberija, ta' kollegi. Mhux issa Rivali. l-element rivali Il-pika sportiva tal-sports inkun qed nikdeb. Il-pika sportiva dal-ewwel logħba. Ħansemmu l-ewwel logħba il-Charlon irid jirbaħlu żgur li l-gżira ġifieri ma ċerta ħanajdlek illien m'għandix il-pika sportiva mhux ovvja li kieku x'qed tagħmilha. xi tħalt nagħmel fil-klabb.
pika sportiva għandi. Ultimately għandu target jerba' l-onuri, ju. Ħafna. Żgur li Chris ma daħalx għal-flus jew għal-paga għandu Le, il-pika. jina il-klab minħobbu. Daħal biex joffri Imma s-servizzi tiegħu il-pika l-esperjenza mekkeda, tiegħu. imma above that, inżomm jien relazzjoni ta' gentleman ma' sħabi. Ekku. Ġifieri dika naħseb illi mi ma nħobbx nikkompara. Ġifieri Il-paragoni mhux tinżel bil-qiegħda. odjużi, orx Ma ned, żgur li le. Ma narax, no. Ta' Michael, Ħassejt isejt. ta' Michael, mux għax etnejlek li Michael kien. jagħmel xejn. Ma kien le, kien jagħmel. Karattu tiegħu. Imma mhux fin-natura tiegħi. Nara lilek, hekk narak bħal Michael. Nara jien, per eżempju. Għandha l-pożittiv Il-bieraħ mort, nara il-training fil-ħodu, fis-7 ta' fil-ħodu l-imtarfa. Għasimnunaw li konti għadem, fimt, għatta. Zollo profile kultant tajjeb eħe. Fil-ġemp, kelli żewġ ħbib miegħi li għedi fil-komitat, kellimtom naqra mbagħad rani l-coach għamilli u tlaqt l Iżomm low profile, hemm president. Qed tistudja. Dak l-istil tiegħi imma Hemm president li jżommu low profile jekk marret il-medja ħajaċċettaw intervista, però mhux ħajitolbu jew Aħna kellna president, Rod, biex biex il-kara. frontliners ħin kollu. Li rebaħ illi kuħat ma jafx ismu. Karm Galja. Ekk, qed naqbel ja. Niftakrux. Ħanerġandur fuq ta' Michael. Inti Għasjafu biħin, rebaħ illi. mhux qed ngħidlek li Michael kien nafu sew, Michael Tampari ġifieri nafu anke barra l-futbol. Mhux qed ngħidlek li kien jagħmel hekk għal raġuni ngħidlek. U dak għandu l-vantaġġ tagħha. il-way tiegħu. Dik l-attitudni inti sewwa għalkemm in-nisem barriera u kikra jew antipatku qed tinfluwenza r-referi, tinfluwenza l-avversarju tiegħek. Imma that's his Allura, way. that attitude could be positive. imma l-attitudni tiegħu. Għall-interess. Miex l-attitudni tiegħek, jew tiegħek, jew tiegħek. Imur part. Mhux kulħadd għandu l-personalità tiegħu. Issa inti għatu timita hawnhekk lill-ġurnalisti oħrajn. Inti n-nies jaraw il-mużu. Inti jaraw il-rodni. Idejqek bniedem illi muxu. You have your own character. Per eżempju, Michael, inti taf għax inti bnidem tmur parti su kollek. Fim? Fej taraħ parti. Mux parti. Għalek kopin dal-program. Fej taraħ parti, Michael, tkun taf fejjiet, jitħaq jajat. Vera dejjem fa' kulħadd. Jiena ma nafux. Socially ma nafux. U personally nafu ftit. Allora mbagħad jinħaram ta' tiġi xi ħaġa ħażina ta' referija u Imma kif qed Imma jiena m'għandix dak l-istil. Assolutament mhix l-istil tiegħi. Mela, qed nibdew norbu, ġifieri fadlilna daqs kwart 20 minut oħra. Assu li s-sir ta' Pawlu Zammitu ta' Stefan. Le. Ġifieri Jiena pereżempju il-bank ħajkun Paolo Zammitu Stefan nammirhom immens il-mod ta' kif iġibu ruhom man-nies. għandhom l-istess karattru, Le, mhux l-istess karattru, le. X'hemm id-differenza bejnietom? Jien naħseb illi Paul iżjed emottiv. Coach Paul. Naħseb iktar emottiv, hija. U naħseb illi Coach Stefan iżjed iktar kif taqbad tajt. Iktar jaħseb. Jistudja, Hija. Coach Paul naħseb, ovvjament, għandu skills analysis incredibly. Billi għandek żewġ Imprezzabbli. coaches. U knowledge tagħhom fil-logħ. Incredibly, coaches tnejn li huma, attakkanti. ġganti, ju. U żewġ coaches attakkanti Mela. fil-ħajja kalċistika tagħhom. Fil-karriera tagħhom bħala footballers. ħatkunu tim mibni fuq l-attakk allura? Żgur mhux il-coach- ma tibnux tim Il-head bena coach- l-aħħar 20 minuta il-coach Żgur mhux tal-Ingilterra. ħajgħu Il-bira. Il-head coach għandu ovvjament il-pjanijiet tiegħu, għandu 3 modelli li spjegaħħomna. Ejġi spjegaħħomkom. Aw, l-style of play, aw. Imma s-sabba għalik. Jew filosofija li għandu f'moħħu l-coach biex ovvjament jimplementa waqt il-lob. Tajba. Tajjeb. Le, il-coach għamlinna lecture, ġifiri l-għalna li aħna maħniex parti mit-technical team, et jgħidilna kif u jaħseb li hu l-aħjar metodu tal-lob għal-klab tagħna fiċ-ċirkustanzi li din fihom illum. Semmejna And jien naħseb li adotta il-logħba li jħobbhom. x'in il-filosofija tal-klab taħt l-amministrazzjoni taħt it-tmexxija tiegħek fi għandu x'aqsam ma' youth development. Ħafna drabi f'dal programm. Ħanejlek Rod, jien nemmen illi dik hija l-iktar ħaġa kruċjali li U dejjem għajmija f'dal podcast għax anke l-mistidnin ta' qabel
qed naraw illi anka semmejna wkoll xi ismijiet uħud miż-żgħażagħ Shalom Magri li hemm delikata, Caden Fenech, Nathan Cross, daw iż-żgħażagħ li tellaħħom il-klabb Mela. u proset ta' dan battuhom b'self, jieħdu l-esperjenza u jiġu lura. U naħseb dik hija xi ħaġa pożittiva Ġibhom wkoll. lura ġvien. Dik hija xi ħaġa illi jiena nemmen U se jiġu jekk jara l-klabb illi mbagħad. hija mhux importanti ta' fundamentali. Illi din l-ewwel ħaġa dawk il-miners illi għadhom ma sabux posthom ma' senior team. Alright? Imma għandhom il-potenzjal ta' sena sentejn oħra. Inti mhux tħallihom ċiċċibeqi. Imma jkunu on loan ma' klabb li ħajużhom. Allura ħajikbru, ħajkabru l-potenzjal, playing time. ħajitalmu, u meta jiġu lura jkunu right in time biex jislotjaw ruhom fis senior team. One. U għalhekk hemm il-kwisa tal-loan. Tal-loan. U secondly, ta' qabel, l-academy, minn nursery għall-academy, kif inti progressively jirnexxielek tatratta players minn Birkirkara primarjament. Però mbagħad ovvjament in-nursery timlija kif Bl-aħjar. nurseries oħrajn, bl-aħjar players u żommhom miegħek illi inti tagħmilha b'mod tant attraenti u għalhekk tidħol l-infrastruttura, tidħol l-akkademja bħala akkademja fejn jitrenjaw il-faċilitajiet, l-events illi kollhom kemm ittihom possibilità li jesperjenzaw tours barra minn Malta u sporting academies, sport academies barra minn Malta. Dawn kollha huma affarijiet illi titinvesti flus bar fihom u llum qegħdin naraw illi il-UEFA qiegħda tindirizza din, jiġifieri waħda mill-ikbar challenges li għandha hi kif ħatoħloq iżjed interess at academy level. Which is not easy. Għax l-akkademja ikun hemm il-parents jinteressaw ruhom u l-ħbieb, imma mbagħad il-main trust tal-klabb ikun dejjem fis-senior team. Ekku. U l-istess tan-nisa, ġurnata taraw interess kbir. Looking at the broader picture dejjem dwar da suġġett, Chris, ġifieri and beyond Birkirkara, inti you're part of the administration in Maltese football. Il-youth development, minn anke sansitra kien hemm Kien hemm artiklu ta' Norman Darmanin de Majo jumejn ilu kritika fit-Times. fl-aħħar ġimgħat kien hemm anke minn timbra bħala in-nurseries jew youth development f'ċerti clubs so it's like a child care. Jew sponsors, Inti kif tara taħseb li mixin fit-triq tajba ġenerali bħala pajjiż biex il-futbol Malti jipproduċi aktar tfal. Le, jiena naħseb illi- għal 5-10 snin li ġejjin. Jiena naħseb li huwa iċ-challenge li għandna nittakiljaw issa. L-ikbar Jiena ma challenge. narax li sa issa għandna dan il-moviment biex ngħidulu hekk pożittiv illi qed iħalli riżultat illi huwa mixtieq. Jiena naħseb li hemm ħafna iżjed x'nagħmlu. Awrabja li mhux qed jintużaw F'dan- smati. Iva, żgur li awrabja. Il-kidba li qed jiktbulna rodni. Iva, iva, Naf li iva. kellek ħafna xogħol kont imsiefer, qatt naqra u anke Simon Batlu hija kbira. Però ħanejdwa kif inhi. Kien hemm xi ħadd, però issa meta jkollna lil Joseph u l-Lana Vera li dar waqsa jkunu hawnhekk u nistgħu niddiskutuha magħhom. Però interessanti ngħiduha li hemm min qal li hemm bżonn isir kampjonat ieħor. Bħalma kien ir-reserve league qabel. Waħda, imma jkun in-Nord, is-South, Ejja. is-Central u Għawdex. Għax issa għandhom problema Għawdex Ejja, u mela, jiġu mela, jiġu għaw. ifhimni, Ikollok erba' u jkunu kollha bil-Maltin. Ifimni, Ħalli jkollhom iċ-ċans at jilagħbu. MPL level. Kif tagħmilha ma nafx. din id-diskussjoni Imma li qed tgħid discussion inti tgħid, qiegħda tiġi indirizzata. Issa għandna ovvjament għax hawn rabja. it-tiri li ser jiġru fuq il-homegrown players u l-barranin u l-limitazzjonijiet tal-barranin jekk u x'ħajibqgħu dawk il-limitazzjonijiet. Tiftaħ is-suq kompletament. Għandek il-possibilità. Imma dika hija ovvjament hija xafra ta' miż-żewġ naħat. Issa hemm min qed jimbutta u hemm min qed jirreżisti naqra Għandek għaliha. ukoll inċentiv Hemm min ukoll finanzjarju naqra tadħlu. konservattiv u hemm min hu iżjed iktar liberali fl-approach tiegħu lejn il-futbol. Għalkemm Imma ħajkollha l-effett tagħha dik bil-fors. Imma l-logħba Maltija. Ġifieri aħna l-MPL, il-Premier League, grazzi għal barranin li daħlu,
Iva, bużu. Lill-livell l-ogħla, Ija, ma inti li għaddek kif ukoll. tissa qabel. Iva, dik oħra. Could be one of the solutions ħanejdula hekk Biex dawk jirabu, biex toħroġ biex inti ma l-aħjar minnhom titlifx tqoġġi. il-plejer indiġenu. Għax da bħalma Il-homegrown. bħalma għal il-ħaġ, għalin jekk insib minn nies li tagħna 11 il-plejer stidel, il-11 il-plejer stidel Maltija. Għandu raġun jew le? Għandu raġun. 100%. Tiġib il-barran għax No brainer. Ġib il-barran Issa, għax m'għandekx choice selection Flas il-ġimma l-oħra, Bogdanovic għalinna li għawdex issa nitkellem mhux hawn. Għawdex il-Malti, l-Awċi, qed jitlob flus ħafna iktar mill-barranin. Bil-flus li jitlob Awċi, iġifier barranin. Imma Dara, it-top tier players f'Malta, il-Maltin mhux hekk ukoll. Ejja wkoll. Imma ġifi anke għawdex issir qiegħda din. Mela għawdex mhux mera ta' livell tilgħu li wkoll. tiġri fir-realtà. Mhux il-livell Iva, ta' ma xorta mera. Għalkemm tirej. Għalhekk qed ngħidlek, mera li qed jiġri fir-realtà. Għalkemm naqblu wkoll. Fir-realtà qed jiġri hekk. Mela għawdex bil-fors ħajġri hekk ukoll. Għalkemm naqblu wkoll. Qed maybe slightly lower level. Alright, għax rajna timijiet Awċin performance tagħhom illum il-ġurnata hija tajba ħafna. Paga wkoll stipendju salarju se jaħdu li trid għandu jirrifletti wkoll il-livell fejn qed tilab ukoll. Ġifieri kulħadd naħseb jaqbel li l-livell ta' bejnietna baqa' dak li kien, progressa però mhux neċessarjament suffiċenti, imma fl-aħħar mill-aħħar jekk il-livell minn hawnhekk tila hekk, il-pagi mhux ħansemmi il-ħadd minn 20 sena ilu għallum sparaw il-fuq. Llum għandek ħaġa oħra. Serġ il-fuq. Llum għandek ħaġa oħra. Ta' 200 U intom tafu 100% mill-pagi ta' dak il-co-funding tal-MPL ħatejn huwa inċentiv tajjeb. Inċentiv? Li ħatibda bi kważi jew bil-fuq minn nofs miljun euro. Dawk il-pagi imma dak l-ammonti ħajmorru x'imkien. Mhux hekk. Ġifieri dak mhux ħajibqgħu fil-karus tal-klabb. Importanti li l-klabb jinvestihom. Ġifieri daw għal-klabb tagħna qed ngħid, imma l-klabb tagħna hekk ħajamel żgur 100%. We want to maximize the co-funding, ma nħallux ċentesmu jista' jkun, right? Imma fl-aħħar mill-aħħar mhumiex fondi illi ħajidħlu fil-kont tal-bank tal-klabb, ħajmorru fil-kont tal-bank tal-players, tal-proġetti ta' infrastruttura, tal-akademja, żgur mela. Investiment. Tajjem importanti ħafna li nżommu l-livelli żammejna s-sal oħra anke fl-Ewropa. Għax dis-sena id-dispjaċuti bir-riżultat li ġabu ma sax rokk. U anka Florian Away. U anka Florian Away li taqlaħan mela tirbaħaw tnejn b'xejn. Ma jfissirx li rbaħtu għaddejt, mirt itleft li il-livell ta' Shamrock Rovers. Kien hemm ħin fejn kienu dro. Ma periodu qasir. Periodu qasir. Santi għaf il-loba. Elena. Jiena ma rajtix il-loba kollha kien hemm loba tal-Ingilterra ma tara. Le, kien hemm Spanja-Franza. Kien hemm Spanja-Franza. Il-livell ta' Shamrock Rovers. U kellnek l-klabb ukoll. Mhux qed niġġustifika x'5 buja dejjem riżultati kien hemm il-livell ta' Shamrock Rovers u afferma ola mit-tnejb xejn li tilfu mal-Furjan għal-ġimgħa li għaddiet. L-ewwel hawnhekk ħassew sħana, kien sħana kbira, kellhom players daqsin. Plejer minnhom biex tara d-dedikazzjoni commitment tal-players, mhux għax hawn Malta. Ta' Shamrock Rovers li eliminaw Iva. Ter Ġulaj la kontra Messi mal-Cape Verde. Semmejna diġà kemm marru il-Cape Verde u tim nazzjonali sieħ jilab they are foreign based. U dil-ġimgħa kienet jilab ma' U tilef l-ewwel logħba ta' Ali u l-biraħtluna u l-bira l-biraħtluna u Tuesday. Jiġifieri baqa' sejjer minn Cape Verde u l-impediment nazzjonal baqa' sejjer l-Irlanda u kompla bl-impediment. Arax livell ta' plejer da. Jiġifieri Cape Verde. World Cup level. Shamrock Rovers kellhom plejer nieqes lab it-tieni leg. Ija, ma' World Cup level. Żgur. Lab it-tieni leg u lab fil-World Cup ġimgħa qabel. Jien imbagħad li nara il-Ħamrun. Il-Ħamrun tittammirhom. Għax wara dak li għamlu s-sena l-oħra, anka darba
il-Faroe Islands, mhumiex ħżiena, Faroe Islands hemm. Mela, żgur. Il-pajjiż huwa 10 darbiet ikbar minn Malta, però 55,000 jgħixu hemm. Imma kulħadd iffissat fil-sport għax m'għandhomx jagħmlu xejn. Il-ħamru kellhom issues loġistiċi wkoll, kulħadd kif kulħadd. Iva biex isegwenjaw fuq il-medja. Waslu qabel jew kick-off Ġew dro tara l-ħamrun. Kellhom disturbance. żgur. Disturbance fil-sens li anke kellhom xi players li kienu reluctant li bqgħu għaddejjin. Jalla. Plejeri kun daret il-mistaq. Għalġiet tal-futbol Malti, ta' ġifieri sa jkunu onesti. Għax jekk nibqgħu nġibu dar riżultati, intom il-presidenti ħassibu iżjed minn jgħin. Sosten. Tifhem iżjed. Plejeri kun daret il-mistriħ tiegħu aħna meta kellna l-taf. Mhux hekk. Inti l-ewwel esperjenza dis-senek il-bambineri tal-Gozo Weekender, suċċess wara ieħor Mela. Kien ikolli klabs għax ovvjament fl-organizzazzjoni ma' Ellen u ma' Simon konna nkunu involuti sew qabel dana li kważi jikkontestawlek jew jiġġeldulek il-fatt li qed iġġielhom għax kienet abbinata wkoll mal-Visit Gozo mal-proġett tal-Gvern għat-Turiżmu Domestiku f'Għawdex li ma jkunux ridu jitilgħulek għax il-plejers joġġezzjonaw għax one night tibdel is-sodda tiegħek, tibdel l-akkomodazzjoni tiegħek, tista' taffettwalek il-kondizzjoni fiżika qabel il-logħba. U kellek daw l-issues qed tifhem aħseb wara l-ħamrun għax inti semmej żewġ players they were reluctant. No le, ma tara miex ġaddew daw ukoll ta' ġifieri. Mal-temp ġifieri. Anka just one night il-punti għaj, ġifieri inti in a real world, inti meta ssifer għandek logħba barra, ħafna drabi jekk jiġi anke tim nazzjonali, tmur tagħmel l-ewwel lejl wara li wasal. Titrenja hemmhekk bejn xejn minus one, u mbagħad tilgħab il-logħba. Il-players in ġenerali kultant naħsbuhom li jisom robots. They are not robots, daw umani bħalna ġieri daw. Ikollhom id-dwejja. Ikollhom il-fer, ikollhom l-issues personali. Dak tas-South Africa. Ħafna minnhom. Għamel suwiċidju t-tetti wara li tal-biki. Fil-World Cup 25 sena. Tal-biki. Il-players għadhom ukoll, ħafna minnhom għadhom qegħdin jiżviluppaw. Fis-sens illi daw 20-year-olds. They are in the limelight, però 20-year-old bus. Taf kemm ilu? Għandi tfal illum għandhom 25 sena. Għalija limelight. fajnej għadhom it-tfal. Raġel u mara. Imma xorta tibqa' tarhom it-tfal tiegħek daw l-età tagħhom ikun. They are showcasing their skills. 21, 22, 25, 26. L-aħħar umani. Daw għadhom L-aħħar mistoqsija, għax il-ħiskada fadli 4 minuti, semmejna bil-kirkar, semmejna komprendejna kif taqbad tgħid, inkorporajna s-suġġetti kollha bħalissa li inti għaddej fuqhom qabel jibda l-kampjonat, qabel jibda l-staġun. Bil-kirkar ovvjament huma parti mill-MPL. Il-proġett li ovvjament telaq minn Dr. Joseph Muscat, hemm Elena Bela wkoll li jaħdem qatih. L-MPL, il-relazzjoni tiegħek kemm ilek issa li tħall fil-futbol u ovvjament il-format li għalek ħadd koll l-ewwel esperjenza, però ovvjament from the outside smajt ħafna f'dar sentej, kritika anke minn nies hemm barra. Le, interessanti. Mela, jiena nattendi jisterdek rodni. Le, laqgħa tal-MPL ba tifċu Dejjem. Il-ġismu ma konċi għatem, meta tellaw il-ġismu. Il-Polot. Ma ġil-Crusher. Mela kien il-Crusher. U Michael, Spiteri. Le, jiena attendi l-laqgħat kollha. Jekk hemm bżonn, nerġgħu nerġa' nitlaq. Imma jiena issa qiegħed ħafna hawnhekk, inkun iżjed Malta minn inkun barra. Fil-fatt anke l-kumitat. Il-kumitat illaqgħuh darba kull ġimgħa, every Tuesday, sissa missjajt darba waħda. U darba oħra mill-li Wednesday għax kont tlieta għadni ġej lura minn barra. Il-format. Il-format baqalna sena bih. Ġifri fuq 3 snin. Iva mhux hekk. Ekku. Issa, internament fl-MPL hemm suġġerimenti biex jinbidel jiġi twikjat. Fine-tuned. Jien naħseb illi jidaqbel ma dan sentiment illi jiġi fine-tuned. U mhux jien qed nitkellem għan-nom tas-supporters. Diġà supporters tal-futbol, Is-supporters tal-futbol mhux is-supporters ta' Birkirkara biss. Mhux hekk. Alright. Il-fil li għandi mis-supporters ta' Birkirkara li jixtiequ illi jinbidel il-format, hemm min jixtieq illi jiġi abolit kompletament. U morru lura kif konna qabel. Hemm min jixtieq illi jiġi twikjat b'mod qiebes illi kważi laqqas tibqa' tarfu minn kif inhu bħalissa u hemm minnu iżjed qed jara t-tip ta' diskussjoni qed ikollna fl-MPL mal-President. Fil-fatt hemm ċaqliqa. Mal-President tal-klabs oħrajn.
Li naħseb ħadd inżel tajjeb ukoll. Illi jidher jiena naħseb Tabjantu. illi anke bħala president tal-klabb se naqblu. Per eżempju, Birk il-Kara, sewwa, Birk il-Kara di ċaqli għam-sizi li għadda l-format ta' dis-sena. Il-President jafu għax 1-1, 1-2, 2-1. Inti kont jekk Birk il-Kara għandna l-President hawnhekk sewwa, kienet jekk fl-opening ground. Tiġi l-ewwel. U fil-closing ground. Tiġi l-ewwel. Erbaħt il-lig. Erbaħt il-lig. Jekk fl-opening ground tiġi l-ewwel, fil-closing ground ġejt it-tieni, xorta titilab semi-final fil-final four. Kienet Dik l-eventwalità, jekk ġejt l-ewwel u t-tieni, tlajt final mill-ewwel. Mill-ewwel. Tajba. Tajba. Dik tajba. Hija proposta li għaddew il-klabb stess, l-MPL, li diskutejnija, naħseb illi kien hemm qbil, mill-istajt nifhem jiena kien hemm qbil. Ovvjament kien hemm Franka semi-final. kien hemm ukoll konferma min-naħa ta' tmexxija tal-MPL, ġifieri kemm Joseph u anke Allen. Naħseb illi ħatoħloq interessi, no kollux. Chris Cardona, interessanti. Thank you. Grazzi lilkom. Kif sibta kemm? insejt. Koordinaw da. Aħjar mill-Parlament, aħna hekk. Jien insejt, kif ili s-snin barra, jien insejt. Ma hekk. Isbaħ milli diħel il-Parlament, diħel il-Kamra tal-Komitat ta' Bikikara. Ejja, mela, le, jiena. Aħjar ta' U Bikikara. naħseb kull żmien fih l-epoka. Le. Kull epoka fija sabiħ tagħha wkoll. Għax inti il-klabb, it's your home. Għall-inqas ma jiġux in-nies kollu fuq hekk għamilli pjaċir. Jiġu wkoll, ta' Għandi bżonn pjaċir, xorta għandhom għal pjaċir. Imma l-klabb jiġi sud it-tieni dar tiegħek. Ekku. Fimt? Jiġifieri jiena qabel kważi l-uffiċċju kien it-tieni dar tiegħi. Imma l-klabb illum jisek meta tmur hemm ħadiltaqa' ma' sħabek, li taħdem magħhom, titkellem magħhom kuljum, tiltaqa' magħhom on a very regular basis, fimt? L-emozzjonijiet, you share emotions. Meta tiddejja jew ħatibki mhux ħatibki waħdek, meta tifraħ ħatifraħ ma' ħafna nies ukoll. It's not easy, and it's not plain sailing. Il-ħajja tal-isport hija sabiħa għaliex hija emottiva ħafna hux. Dik ħafna emozzjonijiet. Ronaldo jibki, Messi jibki, Bellingham jibki. Bellingham. Jiskantawk. Ta' tgħid ma rebħu kollox. Għadhom jibku. Mela. Ma finni. Anka meta jirbħu. Fuq l-argument li konnet ngħidu l-plejer uman. Għax il-barra jkun hemm sentiment għax il-plejer għall-flus u dak għall-flus u ħaġa wara, però fl-aħħar mill-aħħar il-plejer jispiċċa l-karriera sewwa fuq li xkaffa jrid jara l-onuri wkoll irid. U l-plejer għandek ħaġa oħra, tirrispettom. Glorja irida wkoll. Ma trix tinsulentom. Għaliex ċertu deċiżjonijiet jasra ikunu mhux maħsubin ta' ma tinsulenta l-intelligenza ta' plejer. Konna li nitkellmu fuq il-loans. Jekk inti għandek plejer għadu żgħir u kapaċi u taf iġġibu lura inti, telaq minn tim b'saħħtu, qiegħed ma' tim so ħajjuh l-esperjenza, orbtu b'xi ħaġa illi ttieħ id-dinjità lilu meta jiġi lura. Jiġri, hemm dak l-element ukoll. Ta' pride. Mhux hekk, tieħ ċertu dinjità. Fimt? Naqra unuru. Fuq il-World Cup, int ma' l-Ingliżi. Le, Suppost. jimma l-Liverpool u di World Cup zammejt ma' Norway. Ta' far fejn. Għandek 50 sena. 54. 54. Ma l-inti Santalina, fin-1966. San Bert propja l-Gargurien. 24 tours. Rajt l-Ingliżi. Weekend tawis. Fis-66 rajt l-Ingliżi jirbħu l-World Cup. Missieri, jimma rajtomx. Dak għadu twiliċ. Ifi 72 twilit. twilet. Tas kemm għandek żmien int. U issa. Jim missieri Rom hija imma l-bira mjaf kemm beka. Min għadu, minn Għax bajżhom mal-Ingliżi ħajjew li moħħi. Min twilet fis-66. Tajjeb ran l-Ingliżi, jekk ma romx kien qiegħed hemm jibki. Jieħdu l-ewwel World Cup. Illum rebaħ l-unur li ħarka tal-anzjan. Istra? Mela, 66, 2026. Jiftakar f'dik. Proset bus. Grazzi Chris. Grazzi ħafna. Thank you ħafna. Thank you, Chris Cardona, President Amerikana. Sija blesa. Regolari. Ejja, naħseb illi kena diskussjoni wkoll ta' kwalità fil-firma tiegħi, nerġgħu nkunu magħkom. Grazzi lil Luke Zarafa, Simon Abela wara Quinti. Sena wara. Episodju 7 l-ġimgħa dejla komplu segwu il-mezzi soċjali tal-Malta Premier kemm Facebook kif ukoll Instagram. Darba fidejk, ġimgħa dejja xi ħadd nsif. Għatejta li għal-insifer kollu, ma l-insifer iktar minni polemika football podcast. Insabulkom, il-kupla